Il-Gvern ta' Bela m'għandux idea x'qed jagħmel bi flusna. Dan hekk kif il-Ministru fil-Kabinett ta' Roberta Bela għamilha ċara li m'għandux idea fejn qed imorru l-flus biex ninvestu fl-infermiera f'pajjiżna. Dal-flus fejn sejrin? Qed taraw riżultati minnhom? Jiena l-ewwel wieħed ngħidlek ma nafx qed jiġri minnhom. Din kienet l-istqarrija tal-Ministru responsabbli mill-anzjani tagħna ġewwa Etienne Bela wa diskussjoni li saret fuq ix-Xandir Nazzjonali. Din l-istqarrija kienet l-aħħar fost lista ta' stqarrijiet li qed toħroġ il-qasma fit-tmexxija ta' Bela hekk kif ġewwa Etienne Bela spiċċa jpoġġi f'dell ikraħ is-settur tal-kollega tiegħu u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Dan hekk kif l-indeċiżjoni u tkaxkir tas-saqaj mingħata Fern qiegħed pratikament iġġarrab il-konsegwenzi tagħhom il-Ministru għall-anzjani. Dan fil-waqt li xi dubji serji dwar jekk l-awtoritajiet x'qed jiżguraw li flus il-poplu qed jintefqu b'mod ġust. Nsemmi inkjesti u dan l-affarijiet, jiena ħankun onest, nistħajjel l-oppożizzjoni. Tgħidilna kif qatt ma għamiltu inkjesta dawn il-flus li jintefqu biex inġibu nurses iktar. Dal-flus fejn sejrin? Qed taraw riżultati minnhom? Jiena l-ewwel wieħed ngħidlek ma nafx qed jiġri minnhom. Ma jsirux audits, Ministru. Ma nafx. Issa, dik sqarrija tiegħi li dik xi ħaġa ddejjaqni. Il-Ministru Bela qal li l-Gvern Laburista m'għandux soluzzjoni immedjata għan-nuqqas ta' infermiera. Fi kliem sempliċi, il-problemi li dan il-Gvern għandu bħalissa mhux se jissolvew qabel mill-inqas 20 sena oħra, meta din il-ġenerazzjoni taħaq tikber f'adulti u forsi jażlu l-professjoni ta' infermiera u carers. U sa dan it-tant l-anzjani tal-lum il-ġurnata jibqgħu f'nofs din il-kontroversja kollha. B'diversi infermiera qed jażlu li jitilqu minn pajjiżna u jmorru jaħdmu barra kif qed jingħataw pakkett ħafna aħjar milli qed jagħti l-Gvern Laburista. Fid-dawl ta' dan il-Ministru Bela saħaq li l-Gvern qed jagħmel l-almu tiegħu. Iżda l-paroli huwa ferm differenti mill-fatti. Fil-fatt, l-infermiera ilhom jistennew ftehim settorjali ġdid għal xhur sħaħ. Bil-Gvern ta' Roberta Bela jibqa' jgħidilhom li flus għalihom m'għandux. Fl-istess diskussjoni, il-kellim tal-Partit Nazzjonalista David Aġus qal li l-Gvern għandu bżonn jieħu azzjoni immedjata dwar dan is-settur qabel ikun tard wisq. Il-Gvern jara li l-collective agreement tagħhom ikun l-aqwa fost l-aqwa. Min-naħa l-oħra, iva rridu l-daw li ġejjin f'pajjiżna jitalmu l-Malti aħjar milli jafu illum basic. Kristin Mamo għan Net News.